Id-deputat Laburista Deborah Schembri waqt il-programm Xarabank ta' nhar il-ġimgħa naqset milli tajt jekk il-Gvern hux se jippubblika l-ftehim li sar mal-Ġordaniżi brabta mal-Università Amerikana f'żona ODZ. Xarabank kien qed jiddiskuti l-iżvilupp tal-Università Amerikana fiż-żona ODZ taż-Żonqor bil-kelliema prinċipali jkunu Michael Briguglio f'isem il-Front Ħarsien ODZ u l-President tal-Malta Developers Association Sandro Ketkuti. Imur nhar it-tnejn il-Parlament, il-Prim Ministru, u jekk dan huwa l-iktar gvern trasparenti tal-pajjiż li qatt kien hawn, mela m'għandux ikollu problema u jippubblika l-ftehim. Trasparenza dialogu. Aħna f'dal proġett taż-Żonqor kien hemm Heads of Agreement. Heads of Agreement. Huwa Heads of Agreement illi għada pitada da il-proġett se jkun qiegħed quddiem il-membri parlamentari kollha fil-Parlament. Inti li ħadd tippubblikaw fil-Parlament l-agreement ma' Sadin. Tista' tgħidilna hawnhekk f'isem il-Gvern li ħadd tippubblikawh qabel il-Parlament jagħlaq għall-vaganzi tas-sajf? Il-Parlament irid jgħaddi minn diskussjoni. Fil-programm spikka l-mod kif il-Gvern ma kkonsulta ma' ħadd u meta sab daru mal-ħajt dar fuq il-poplu. Kanajlek l-istudji li saru, jiena meta konna fil-Parlament saqsejt lis-CEO tal-MEPA. Għatlu meta għażiltu ż-Żonqor għax il-Prim Ministru takom 3 siti biex tażluhom. Għatlu kelkom ekonomista għalli le, għatlu kelkom soċjologu għalli le, għatlu kelkom x'ħadd jifhem fl-ekoloġija għalli le, għatlu kelkom x'ħadd jifhem fl-agrikoltura u ż-Żonqor hemm il-bdiewa għalli le, għatlu kelkom x'ħadd jifhem fl-ilma għalli le, għatlu kelkom x'ħadd jifhem fit-trasport għalli le. Jekk il-Gvern laqqas qed jikkonsulta man-nies li qed iħallasu stess fuq l-ambjent, aħseb wara kemm qed jikkonsulta maċ-ċittadini. Intkom esperti fil-Gvern, l-Environment Protection Directorate, hemm 400 ħaddiem fil-MEPA qed inħallsu t-taxxa ta' kuljum u laqqas ikkonsultajtu magħhom. Magħhom l-ewwel li tidu tikkonsultaw. Sandro Ketkuti f'diversi okkażjonijiet jiddefendi l-iżvilupp tal-proġett fiż-Żonqor għax din iż-żona għandha destin. Huwa bla dubju li kulħadd iridu dal-proġett, però mhux fuq ODZ. Issejja nkunu saqajna mal-arta. Jista' jkun li proġett ta' dik il-kwalità, ta' dik iċ-ċertu portata tagħmlu fl-erja żviluppabbli. Dik l-art sabiħa li qegħdin taraw naturali hija għandha destin. Briguglio qal li l-Università m'għandix għalfejn tkun lukanda. Din l-idea illi biex ikollna università kombinazzjoni irid ikollha l-istess struttura ta' lukanda, dik hija idea outdated. Waqt il-programm id-deputat Laburista Deborah Schembri saħqet li f'dan kollu idejja għal estremizmu. L-estremizmu idejjaqni illi nipprovaw nilħu kompromess ma jfissirx illi xejn ma jsir fuq l-ODZ issa. Taf x'inhu l-estremizmu? L-estremizmu huwa meta ssabbat saqajk u tajt le jiena bil-fors hemmhekk irrida l-università. Waqt il-programm għamel numru ta' interventi l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-ambjent, l-artijiet, il-MEPA u l-infrastruttura Ryan Kallus.